Il-proċess ta' restawr fuq il-kopla tal-Knisja Parrokkjali ta' Ħamrun kien imniedi sentejn ilu. Restawr li kien jinvolvi proċess estensiv kemm minn barra u kif ukoll minn ġewwa. Dan ir-restawr kien jinkludi wkoll restawr fuq il-pitturi tal-kopla pitturi ta' Envin Cremona li juru partijiet mill-ħajja ta' San Gejtanu. Ir-restawr inkluda wkoll restawr fuq il-ġebla ta' barra tal-kopla, waterproofing, sistema ġdida kontra s-sajjetti, sistema ġdida wkoll b'dawl LEDs. Tkellimna ma' Rodri Kabela, il-persuna li kienet responsabbli mill-interventi fuq il-pitturi ta' Envin Cremona. Meta tlajna fuq l-scaffolding u naraw kien istat ta' preservazzjoni mill-viċin, bejna nindunaw li mhux dawk il-partijiet biss li kienu jidhru, in ġenerali l-pittura kollha kienet qed tiġi detached, kienet qed tinqala minn mal-ħajt. Bażikament li kien jinvolvi huwa li ridna naraw kif se nerġgħu nwaħħluha lura mal-ħajt biex ma jiġrix iktar ħsara. Għal dan ir-restawr ta' daqqatit ukoll il-kappillan u l-kleru tal-parroċċa. Tkellimna ma' Fader Henry Muscat, il-kappillan tal-parroċċa San Gejtanu l-Ħamrun. Dak kollu li jużeba, dak kif qed inti volontarjat Fader Joe Gatt, il-Viċi Chief, u aħna nbidlu u fil-ħin liberu ħanajdu jekk nofsinhar ġeneralment aħna nisbaw, nixkatlaw, natfu, narmu l-scaffolding nerġgħu nżarmawh biex niċċaqalqu minn parti għall oħra.